Il-deputat nazzjonalista Simon Busuttil dal-għodu rebaħ kawża kostituzzjonali fejn il-qorti issa ddikjarat li ċ-ċaħda ta' rikuża mill-imħallef Antonio Mizzi tikser id-drittijiet fundamentali ta' Busuttil. Bil-qorti tordna wkoll it-ħassir ta' kull ordni li ta' l-imħallef Mizzi. Il-qorti kostituzzjonali konkludiet li f'dan il-każ kien hemm konflitt ta' interess ċar. Fil-prattika, dan ifisser li issa l-appelli li saru fuq il-kawża tal-Panama Papers li fetaħ Simon Busuttil għandhom jinstemgħu quddiem imħallef. L-appelli qed isiru fost l-oħrajn mill-Prim Ministru u mill-Chief of Staff tiegħu sabiex kif kollox jindika jippruvaw jimblukkaw u jtawlu żmien ta' din il-kawża. Kien f'Marzu li għadda quddiem il-Qorti Kostituzzjonali meta d-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil kien stqar li l-imħallef Antonio Mizzi li quddiemu ġie l-każ tal-Panama Papers jista' jkollu xi forma ta' interess finanzjarju u għalhekk għandu jirrekuża ruħu. Simon Busuttil kien tenna li l-fatt li l-imħallef Antonio Mizzi u r-raġel tal-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi din biss għandha tkun bażi biżejjed li hemm diffikultà biex l-imħallef ikun jista' jiddeċiedi dwar il-każ. Anke kieku stess martu ma titkellimx dwar il-każ li qiegħed fil-qorti, il-fatt li huma miż-żewġin tagħmilha diffiċli biżejjed. Fil-kawża kostituzzjonali quddiem l-imħallef Joseph Zammit Mekien, id-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil kien qal li dan l-interess finanzjarju jista' jkun minħabba l-fatt li l-onorarja ta' Marlene Mizzi mhux waħda insignifikanti, iżda li tista' tilħaq il-1000 euro fis-sena. U l-fatt li fi żwieġ tagħhom hemm komunità tal-assi ifisser li tħul u l-assi tagħhom jinaqdu bejniethom fi żwieġ. Għal Simon Busuttil der l-avukat Jason Azzopardi.